F'intervista l-ħadd filgħodu l-Prim Ministru Robert Abela reġa' tkellem fuq ir-riforma li permezz tagħha ħaddiema barranin jitħarġu biex ikunu jistgħu jaħdmu fis-settur tal-ospitalità f'pajjiżna. Dan qalu meta mistoqsi fuq is-settur turistiku fejn aċċenna l-importanza li dan ikun sostenibbli. B'mod partikolari brabta ma' riżors uman f'dan il-qasam, il-Prim Ministru tkellem dwar it-triq il quddiem u stqar li l-ewwel pass għandu jkun li f'kull settur tal-ekonomija li jeħtieġ ħaddiema barranin dawn jikkumplementaw il-ħaddiema Maltin jiġu biss skont il-ħtiġijiet tal-pajjiż. Imbagħad fil-każ tas-settur tal-ospitalità, Dr. Abela spjega pass li jmur oltre minn hekk. Fejn qed nitkellmu fuq ospitalità iżda, se mmorru terġa' żewġ tarġijiet il fuq. U allura kull min irid jaħdem fis-settur tal-ospitalità ġewwa pajjiżna ġej minn barra l-pajjiż se jkollu l-ħtieġa tat-taħriġ. Jiġifieri li kull min ġej biex jaħdem fis-settur tal-ospitalità jrid jagħmel kors li se jkun ipprovdut mill-ITS u anke min diġà qed fil-pajjiż u jasal biex iġeddet il-permess tax-xogħol tiegħu hemmhekk ikun irid jagħmel kors ta' taħriġ biex il-permess tax-xogħol tiegħu ikun jista' jiġi mġedded. Din nemmen se tkun bidla li hija game changer tkompli televal fuq il-prodott Malta u nemmen se tkun tissarraf ukoll f'kwalità ta' turist aħjar. Il-Prim Ministru fakkar ukoll fl-importanza li pajjiżna jkollu l-konnettività meħtieġa anke għas-settur turistiku fosthom b'linja nazzjonali tal-ajru. Fl-istess ġimgħa li jagħmel numru ta' żjarat fosthom fl-iskola primarja tar-Rabat u taż-Żejtun, Dr. Abela kien mistoqsi dwar is-settur edukattiv u l-ħiliet meħtieġa. Il-Prim Ministru nnota id-direzzjoni li jimxu fuq għall-Gvern li fost l-oħrajn tħeġġeġ aktar parteċipazzjoni f'setturi li jrendu u li se jkunu importanti għall-pajjiż anke fil-ġejjieni. Hemmhekk kellek din realtà li s-setturi x'bdew jgħidulna. Mhux insibu ħaddiema. U l-għażla kienet ħasra ngħidilha jiena illi l-unika alternattiva li kien ikollhom l-employers tagħna sal-lum il-ġurnata hija li jfittxu riżorsi barranin. Sa mhux qed ngħid illi riżorsa ta' persuni u ħaddiema barranin hija ħażina, però fejn tant opportunitajiet nibki nara li mhux l-ewwel qegħdin jinħatfu mill-Maltin u mill-Maltin u kien għalhekk illi dil-miżura tant importanti tal-ftuħ ta' skola ta' ċentru ta' snajja ġdid li ħajkun qed jinfetaħ fis-sħiħ fl-2025 fih dan l-imkass se tkun nemmen game changer f'din is-sitwazzjoni propju biex nindirizzaw din ir-realtà tas-suq. Il-Prim Ministru attribwixxa din ir-realtà fost l-oħrajn għal fatt li l-amministrazzjonijiet nazzjonalisti għalqu l-iskejjel ta' snajja u t-tarzna. Dr. Abela rrefera wkoll għal miżura wara konsultazzjoni pubblika li żiedet l-istipendju fil-korsijiet li hemm bżonn aktar parteċipazzjoni fihom. Dan kollu Robert Abela għaqdu mal-prinċipju li jixpruna lil Partit Laburista dak tal-mobilità soċjali li jint minent l-Istat għandu l-obbligu li jipprovdilek l-istess opportunità li timxi il-qudiem.